Mela, ħalli naqraw mill-ewwel ktieb ta' Slaten, parti ċkejkna mill-istorja ta' Elija. Elija kien għadu kif battalja ma' 850 profeta fals tar-reġina Jezebel. U Alla wieġbu b'nar mis-sema u allura kiseb dil-vittorja kbira li n-nies qalilhom jekk il-mulej huwa Alla servu lilu. Toqgħodux isservu Allat oħra. U allura hemmhekk il-vittorja kbira ta' Jezebel. Mbagħad naqraw issa Ahab ta' Elija. Issa Ahab qal lil Jezebel kull ma kien għamel Elija u kif kien qatel lil profeti kollha bis-sejf. Imbagħad Jezebel batet messaġġier għand Elija tgħidlu hekk jagħmlu lil Allat u iżjed minn hekk. Jekk għada bħalissa ma nkunx għamilt ħajtek bħal ħajja ta' kull wieħed minnhom. Qed tgħidlu ħanoqtlok. U meta ra hekk qam u telaq minħabba ħajtu u wasal Birsaba ta' Ġuda u ħalla l-qaddej tiegħu hemm. Iżdu baqa' sejjer fid-deżert jum mixi sa ma wasalu qgħad taħt siġra tal-ġummar u xtaqa li jmut. U qal biżżejjed, issa mulej ħud li ħajti għax minix aħjar minn missirieti. Grazzi missier tal-li inti anke permezz ta' dawn il-ġrajiet li seħħew fl-antik l-nies bħalna, l-nies tal-istess natura tagħna bil-qawwiet u d-djufijiet tagħhom, inti tkellem lilna llum il-ġurnata. Grazzi missier għaliex inti ma tiksirx il-patt jekk magħna. Imma taqdirna u tifhimna u iva b'determinazzjoni kbira tagħmel minna kapulavuri tal-grazzja tiegħek. Aħna li maħna xejn li f'trapp u rmied, inti tagħmilna trofej illi bina turi l-ħniena, il-kumpassjoni, il-fedeltà kbira tiegħek magħna. Grazzi missier. Amen. Amen. Mela tfal ħajħorġu għal lezzjoni tajjeb, ħudu pjaċir. Is-sar jagħtu l-ħajja lill-Knisja vera. Gustu siwis. Gustu siwis. Ġbajt sal-ponta ta' Mniera għallu, Iddejjaqt. Ħud l-ħajti. Iġborni. Il-għaliex x'niswa jiena, minix aħjar minn missirieti. U aktar tard meta Alla konfrontaħ, Elija qallu jien bqajt waħdi. U qed ifittxu l-ħajti. Jien bqajt waħdi. X'kelma vera ta' dwejjaq meta Alla ħalaq il-bniedem, meta Alla ħalaq il-ħolqien bil-milja kollha tiegħu. Alla sab difett fil-ħolqien. U qal mhux sewwa l-bniedem li jkun waħdu. Alla fl-intenzjoni tiegħu ridna li ngħixu flimkien. U meta allura nħossuna waħedna, naħseb waħda mill-agħar ħwejjeġ li tista' tiġrilna vera, li tħossok waħdek, xbajt iddejjaqt, ħadd ma jifhimni, imweġġa, is-solitudni toqtolna. Fil-vers tal-kelma, is-solitudni toqtolna, tferina, tleħħilna kull għan ta' ħajjitna x'vera. Tixħitna f'dak id-disprament kwiet li anke forsi jekk nkunu koraġġjużi u nħarsu lejn anke nies raba tagħna u ħbieb tagħna, nintebħu li qegħdin jgħixu ħajja solitari, ħajja magħluqin ġo gabbjetta fihom infushom, laqqas għadhom jippruvaw jissugraw illi jesprimu s-sentimenti tagħhom ħadd ieħor, mdejqin dik is-sħaba sewda fuqhom. U aħna forsi wkoll beżlin wisq minn ġurnata l-oħra, preokkupati bil-problemi tagħna stess u meluba fuq isma' oħra tant illi ma nistugrawx illi nistiednu l-ħadd ieħor biex jiftaħ qalbu magħna meta aħna nfusna ninsabu il-kelma moderna depressati.
Fil-Bibbja il-kelma depressati ma nsibux, però nsibu varjetà ta' kliem illi prattikament ifissru l-istess, malinkoniċi, nies qalbhom maqsuma, inkwetati, miżerabbli, disprati, bil-vistu fis-salmi, għaliex nimxi bil-vistu il-jum kollu. Għandek bniedem depressat hemmhekk, disturbat li ma jafx x'inhi serenità fil-qalb u s-sliem parpar il-bot minnu. Dawna aħna nies tat-tafal dgħajfa fina nfusna. Ġesu stess qal mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Però tajb ikunu nafu forsi wkoll nikkonfortaw ruħna xi ftit meta nsiru nafu li anke nies kbar ta' fidi nqabdu fit-trappola tad-dwejjaq, ta' depressjoni, ta' inkwiet u forsi wkoll tilfu il-għan ta' ħajjithom u d-direzzjoni ta' ħajjithom. L-istorja tagħhom fl-iskrittura hija rakkontata biex minna nisiltu direzzjoni aħna nfusna llum illi ninsabu miexja fuq l-art, Alla jagħtina direzzjoni u jagħtina rimedju f'kelma waħda hemm tama. Hemm tama. Ġifieri aħna fost dawn in-nies illi ġbajt u m'hemmx li mulej jiġborni u x'tip ta' ħajja qed ngħix din. Marti ma tifhimnix, u liedi li suppost rabbejthom sew issa qishom iddiżappuntawni. X'tip ta' ħajja din hi? Elija huwa profeta kbir tal-Alla, profeta setan li ħali lejn Alla u stess qallu jiena kont żelus għal-ismek, mħeġġeġ għall-isem tal-Alla. U l-poplu Iżraelita kien qiegħed jadur Alla tfolot il-Balim, Jezebel il-sultana kienet tippromovi dawn tal-paganizmu mill-art ta' stess. U Elija ta' bilħaq kellu dil-vittorja, però fl-aħħar sefa skuraġġit, għajjien, mifni u anke beżan. Beżan minn sempliċi mara, Jezebel, kienet sultana vera, però Elija illi kien jemmen f'Alla l-ħaj, Alla omnipotenti, Alla li kien għadu kif wieġbu b'nar mis-sema għat-talba tiegħu, wieġbu b'nar mis-sema. U frattant jaqassa fil-gandott tal-biża, wara vittorji kbar fuq il-profeti foloz ta' Baal, dan is-serf fidil tal-Alla, tnajxa. Beża. Ħarab. Wara l-konfront dirett tiegħu ma' 850 profeta fals, immaġinaw, bin-nies miġbura madwarhom. Ħarab bot mit-teddid ta' Jezebel. Hemmhekk fid-deżert kien waħdu, poġġa u talab u l-talba tiegħu hija talba ta' wieħed disfattist, wieħed tellif, wieħed eżawrit, wieħed tant għajjien bil-ħajja. Il-għaliex qisu kien karozza rrejżjata, qed tagħmel ħafna storbju, però mhix qed tagħmel bda progress. U naħseb jiena xi ftit jew xi darba oħra ħassejna li nafusna f'din is-sitwazzjoni. Elija għallu biżżejjed għallu lil mulejħud li ħajtex jien minix aħjar mill-antenati tiegħi. Però Alla tratta miegħu. Jekk nkomplu naqraw l-istorja, naraw kif Alla batlu anġlu, messaġġier, u kellu l-iker għallu kul. Alla l-ewwel ħaġa meta nkunu forsi ħosbina, forsi nistgħu nieħdu ssieb daqsxejn is-saħħa fiżika tagħna, għax is-saħħa fiżika tagħna taffettwa wkoll kif inħossuna vera. Allura beda minn hemmhekk illi għallu biex jiekol u mbagħad Elija meta irtira fil-għar u Alla għadda qudiemu permezz ta' rifnu, permezz ta' terremot, permezz ta' nar, però Alla ma kienx fihom. Imbagħad Alla kelmu b'vuċi żgħira u ħelwa. Vuċi żgħira. Alla ipespsilna f'dawk il-mumenti, f'dawk il-perjodi ta' dwejja biex
nisimgħuh. Biex nisimgħuh. U allura Alla għallu x'inti tagħmel hawn Elija? Il-konfront ma' dan il-qaddej fidil tiegħu. Għallu x'inti tagħmel hawn? Bot minn nies, ħrabt fid-deżert, waħdek. Alla stiednu li ferra l-ilment tiegħu. U Elija għallu jiena kont żelus għalik u ninsab waħdi. Frattant għallu jiena rriservajt 7,000 raġel li malwewx l-koppa tagħhom quddiem ġbija ta' Baal, ta' dan l-alla falz li kien importat fost l-Iżraeliti. Alla għallu, inti qed taħseb li waħdek? U qed ngħidlek m'intix waħdek. M'intix waħdek. Jibqajt waħda għallu. Walla għallu le, hemm 7,000 bħalek illi malwewx l-koppa tagħhom quddiem Baal. Kultant l-assessment li nagħmlu dwarna nfusna meta nkunu malinkoniċi weħidna ma jkunx tajjeb. Kun żbaljat. Inti tħossok waħdek frattant ma tkunx. Ara Ġesu li d-dixxipli għalilhom intom il-lejl ħatħarbu u ħatħalluni waħdi. Frattant qatt ma hu waħdi għax il-missieru miegħi. Wala il-fidi tagħna rridu neżerċitawha. Elija ħassu waħdu, frattant kellu kumpanija tajba. Kellu l-Alla nnifsu. Vera? Kellu l-Alla nnifsu. U miegħu nistgħu nsemmu wkoll il-David. David, bniedem kbir tal-Alla u kollox vera. Però jekk naqraw is-salmi tiegħu għandna tal-inqas 72 salm li huwa miktub ċaru tont li huma ta' David, kitibhom David. Jista' jkun kiteb iżjed mill-ġabra li għandna tas-salm. Però David kien l-annej ta' Iżrael u Alla inqeda bih biex ħallilna dawn l-ilmenti ta' ħafna mis-salmi huma l-menti huma talb ta' dwejja dak li qed iferra id-dwejja tiegħu quddiem Alla, qed jesprimi d-disprament profond tiegħu. David kemm il-darba jgħid li jiena beżan mill-għadu, l-għadu irid jaqridni, qed ifittix li ħajti, jibki u jixer anke minħabba dnubu stess. David, Salm 51 vera fejn jitbekka quddiem Alla. F'indiema sinċira tal-li offendih. David li kien inkwetant minħabba dnubu stess. L-aradu tiegħu, ħass it-toqol tal-ħtija. Għadda mit-tortura tal-vistu anke ta' wliedu stess. Xawar milli tagħmel il-funeral ta' wliedek stess. U David għadda minna. Kien jaf xi ġifieri dwejja, kien jaf xi ġifieri ġufija. Però David li nitalmu minnu issa. David kien onest. David kien onest ma' djufitu stess. Din hija talima illi aħna taħarbinna. Illum il-ġurnata din ngħixu f'soċjetà fejn uri lek innifsek li inti qawwi, li inti sod, li inti ma jqosok xejn, li inti fulfilled, tifhem. Mentri David jgħidilna jekk inti tħossok dajjef, għajt li inti dajjef quddiem Alla. Għajtlu, Alla diġà jaf. Alla jaqra qalbek, jaf x'inhu għaddej minn moħħok. Tkellem Alla apertament, esprimi ruħek b'sinċerità quddiemu. Is-sinċerità, ir-reġina tal-virtujiet. Vera? Ir-reġina tal-virtujiet. Jekk maħnis sinċiri ma' nfusna, kif nistgħu ninqalgħu minn dak il-gandott ta' dwejja, ta' depressjoni, ixini. Salm wieħed li kiteb David jgħid il-ħtija tiegħi qelbitni bħal pis tqil wis biex inġorru. Mentri aħna nidimbu u nibqgħu sejrin bħal li kieku ma minna xejn. Nuqqas ta' sinċerità, maħniex kapaċi naffaċċjaw ir-realtà kif ta' bil-ħajja. David jgħidilna kunu sinċira mal-Alla. Kunu sinċira mal-Alla. Jekk intom mdejjin, għajdulu lill-Alla kemm jiena mdejjaq. David illi jurina kif nistgħu nsiru nies. Ħafna drabi aħna nippreżentaw front li mhux reali. Nippożaw bħala qawwijin,
meta qalbna hija mtertqa fil-biċċa. Nippreżentaw lil nafusna bħala bissima kretina fuq wiċċna, meta fil-fatt aħna mdejqin għar minn kulħadd. David qed jgħidilna kunu nies sinċira bla reċtar quddiem Alla mingħajr ipokrizija, mingħajr ħabi, li tħossok dajjef, għajdlu li inti dajjef. Tila biex ta' parsi inti qawwi. Jekk inti mnikket, għajdlu lil Alla inti mnikket. Jekk inti tlift l-aptit spirituali, kemm naqraw salmi ta' nies li tbedu minn Alla, żvijaw minn Alla, u frattant stqarrew, ammettew l-iżvijar tagħhom. Ħaseb ukoll il-Ġob. Ġob illi ukoll kien jaf xi ġifieri u ġieħu tbatija. Kien jaf xi ġifieri wkoll dwejja. Ġob sofra telfit kbar, ix-xitan meta mar quddiem Alla u Alla qallu konsidrajt il-qaddej tiegħi Ġob kemm għandu l-biża' tiegħi. U għallu mhux bil-fors, għallu tajtu kollox, frixtu t-tapit l-aħmar, għamiltu sinjur, ma jqsu xejn b'saħħtu. U Alla fis-sovranità fil-għan għaref tiegħu. Bħalli kieku għamel imħatra ma' Satana. U għallu mur, ħudlu l-proprjetà tiegħu kollha. Imma ħalleh ħaj. U mbagħad ukoll wara li telef il-proprjetà kollha tiegħu dawn id-diżastri naturali, tilef ukoll l-uliedu. L-10 uliedu. Imbagħad tilef ukoll saħħtu. U l-uġieħ, is-sofferenza li għadda minnu. Tilef letteralment kollox. Kull ma kien fadallu l-martu li bdiet tiċċikaħu għaldu dirtan. Isħed l-Alla u mut. Ħatibqa' żomm l-integrità tiegħek? Vera? U kultant ġifieri meta nkunu vera mafġin, nsibu xi ħadd u jkompli jaffiġna. Jkompli jaffiġna. U Ġob mantna l-fedeltà tiegħu mal-Alla. Ma xorta waħda aqraw l-ktieb meravigliuż ta' Ġob. 42 kapitlu ta' filosofija kristjana. Fejn Ġob kien fidil mal-Alla, baqa' fidil mal-Alla, però xorta waħda sara fil-gandotti ta' uġieħ profond. U qal kemm huwa mdejjaq. U qal li mhux jifhem. U qal li m'għandix idea x'qed jiġrili. U wkoll bħal Elija qal għaliex ma ntliftx fit-twelidi u mitt appena ħriġt mill-ġuf. Swiet quddiem. Ma għandix slim, ebda kwiet, ebda mistrieħ, iżda biss taqlib. Dawn huma n-nies ta' integrità li jgħiduha kif inhi. Jgħiduha kif inhi. Jgħiduha jesprimi l-nfushom. Nistmer ħajt istess qal, għalhekk se nisfoga l-ilment tiegħu nitkellem sforzi rusa ta' ruħi. Aktar tard it-terruri jelbuni, ħajti tirtira jiem ta' sofferenzi jaqsruni, il-lejl jinfet għadmi u ġieħ terribli qatt ma jeda. Ħadd minn nasib jiena ma jqarreb ma' sofferenzi ta' dan ir-raġel talla. Alla kif tratta miegħu? Tafu li sal-aħħar net Alla ma qallux ġara u għaliex għadda minn dik l-esperjenza krudila. Qatt ma semma li isma' jiena ttestjajtek għax ix-xitan sfidani. U rrid nuri kemm inti vera għaddej ġenwin tiegħi. Illi tħobbni mhux għax nagħtik il-barkiet, ma tħobbni għax jien Alla. Alla xorta ma qallux kollox u ma nistgħux nippretendu li lilna jgħidilna kollox. Aħna servi tiegħu u li mallem. Però fl-aħħar ippremjah Alla u taħ id-doppju ta' kull ma kellu. U din hija propjament l-esperjenza tagħna l-koll. Aħna ninservu l-Alla fl-aħħar Alla jippremjana. Alla jippremjana. Ħansem ukoll il-Mosè. Mosè li tela fuq il-Muntanja Sinaj skont kif ordnalu Alla biex jagħtih l-10 komandamenti, iż-żewġ tmagħmel tal-liġi. U xi niżel bihom niżel fuq il-muntanja fejn hemmhekk kien għadu kif iltaqa' Alla. La diretta Alla. Sab l-Iżraeliti f'kaos f'xalata ta' idolatrija.
Meta n-nies ta' madwarek jagħmlu affarijiet inti ma tippretendihomx li jagħmlu. Vera? U jiddiżappuntawk. Kif tħossok? Kif tħossok? Well, Mosè kellu aptit jirreżenja. Mill-bidu ma rridx li jkun il-mexxej illi jmur fl-Eġittu biex jikkonfronta l-Farun ħalli joħroġ il-poplu Iżraelita mill-jasar tal-Eġittu. 5 skużi ġablu lil Alla, Alla rridu xorta waħda li jmur. U il-testijiet li għadda minnhom, l-istigazzjonijiet, l-imġiba ħażina tal-Lut. Hawnhekk xirrajek da tradiment minn niesu stess. Bħala mexxej killest li jitfaxxigu man fir-ring kif ngħidu, jirreżenja. Kien hemm żminijiet meta kelli bdiet nirreżenja jiena. Vera? U naħseb kien hemm żminijiet ukoll fejn tajtu din x'fidi Kristjana hi. Alla mhux jagħtini dak li nippretendi li għandu jagħtini. Vera? Alla mhux jagħtini dik il-kuntentizza illi jiena assumejt li ħajkolli meta nibda insegwi lil Ġesu bħala s-sit ta' ħajti. X'għamel Mosè? Mosè meta rajek ftakar li t-tama tiegħu hija bisfalla. M'hemmx li jiġrilna hekk kieku aħna. Għajat il-Alla, għajta mill-qalb, għajta lill-Alla fid-disprament tiegħu u qallu għada l-poplu dineb dnub kbir u għamel għalli ħallat tad-deb. Imissa jekk taħfer dnubhom, imma jekk le nitolbok ħassarni mill-ktieb tiegħek li inti ktibt. Mosè ma kellu ebda tama fin-nies. It-tama tiegħu kienet falla. U qallu dawn in-nies avolja qed jiddiżappuntawk inħobbhom. Ħassar ismi biex ma teqriġ lilhom miktib tal-ħajja. Mosè jagħtina lezzjoni sempliċi ħafna. Fid-dwejjaq kollha tagħna, meta kulħadd idur kontrina, meta kulħadd jiddiżappuntana, du lej Alla fit-talb. Imma x'nispiċċaw nagħmlu ħafna drabi immorru għand il-psikologu. Immorru għand xi ħadd li jagħtina daqsxejn worldly wisdom. Biex iħossuna aħjar. Panacea daqsxejn placebo biex iħossuna aħjar ment il-problema tibqa' mettawwar fil-qalb. Mosè jgħidilna duru lejn Alla. U l-blata u s-salvazzjoni tiegħi, u l-ken tiegħi. U xi ngħidu dwar Ġeremija? Biex nkunu issa semmejna il-tal-profeta. Illi tqabad ma' solitudni kbira. Mindu kien żagħżugħ Alla sejjaħlu biex ikun profeta, u Ġeremija qallu jien għad żagħżugħ. Għad żgħir. Qallu jien nkun miegħek. U Ġeremija sa x-xuħija tiegħu. Sa wara l-eżilju spiċċa u niżel ma' nies oħra fl-Eġittu hemmhekk miet. Matul il-ħajja tiegħu hija ħajja ta' solitudni kbira, b'sentimenti ta' disfatta, nuqqas ta' sigurtà, il-nies jgħeddu li joqtluh, jgħajruh traditur, għax qalilhom ċedu lill-Babilonjan tibqgħu ħajjin, għall-inqas tibqgħu ħajjin, imma jekk ma ċċedux ħadd inqatlu. Allura bdew iġibuha li hu politikament huwa kontra Iżrael. Kemm in-nies għandhom ħabta, intuhom parir tajjeb huma jgħawġuh u jdawruh kontrina. Ġeremija illi għala l-poplu bekka għalih minħabba l-istinazzjoni u l-apostasija tiegħu. Mhux ta' bxejn illi nafuh bħala l-profeta Bekkej. Il-profeta illi bekka għandna ktieb ieħor tiegħu il-lamentazzjonijiet ta' Ġeremija. F'hemmhekk jitbekka il-belt mġarfa ta' Ġerusalem, però f'każ ieħor minnhom jgħid li kienet ras issir ilma u għajnejja għajn ta' dmuħ biex nibki naru lejl għal maqtulin ta' bint il-poplu tiegħi. Li kieku kien kelli fid-deżert aħrix bħal dak li kollu min ikun sejjer fit-triq biex nitlaq il-poplu tiegħi u mmur bot minnhom għax huma il-koll adulteri ġema ta' nies qarrieqa u jmiddu jdejhom, imiddu lsinhom bħal qaws tagħhom għal gideb. Il-gideb mhux issewwa, kiber b'saħħtu fil-pajjiż għax huma jimxu
minn ħażen għal ħażen u lili ma jarfunix jgħid il-mulej. Qed inti nara xi ħaġa illi beda Ġeremija qed jitkellem. Li kieku ras issir ilma, biex nibki il dal-poplu. U fl-aħħar nindunaw li Alla qed jitkellem. Kif jista' jkun? Xi ħaġa stramba wisq kif miktuba. Ġeremija bda jitkellem, bat nindunaw li fl-aħħar Alla qed jitkellem. Alla li kapaċi jagħtina dis-simpatija għal ħaddieħor, hija s-simpatija tiegħu għal ħaddieħor. U allura Ġeremija hawnhekk għandu dan l-ali divin ħanejdu hekk. Meta kulħadd il-verità jafuha illi Jaħwe u Alla wieħed u għandek tħobbu b'qalbek kollha u b'ruħek kollha b'qawwa tiegħek kollha. U frattant in-nies qegħdin ifittxu Allat oħra. Daba għalihom qegħdin tfittxu tħaffru għalikom fuskom bjar imxaqqin li ma jistgħux iżommu ilma. Meta Alla għall-għajn tal-ilma ġieri u tlaqtuh. X'ma talix? X'ma tiddiżappuntax ruħek? Mhux vera. Allora Ġeremija sofra dan ir-roftiment, in-nies warbitu, ħarbitu, ma rridix taf bih. Tul ħajtu prova jilħaqhom mal Alla u ma xorta waħda mingħajr kważi ebda suċċess. Alla sejjaħlu biex jipriedka, biex jgħallem, biex iwissi, biex iġanfar, saħansitra qallu tiżżewweġ. Ibqa' għażeb għaliex biex ikun ta' bilħaq dedikat fil-ħajja profetika tiegħu. Għex waħdu, serva waħdu, kien fqir, redikolat u mwarrab. Frattant Ġeremija baqa' hija kellu dak il-perjodi ta' xbajt. Ma baqa' kostanti ma' Alla tiegħu. Il-disprament tiegħu jidher, disappunt tiegħu jidher tul il-ktieb tiegħu għandikom każ wieħed, kapitlu 20 vers 14, fejn jgħid misħud ikun il-jum li fih jintwelid, ħa ma jkunx imbierek il-jum li fih ommi welditni. Għalfejn ħrix bil-ġuf biex nara t-taħbit u l-għali biex jiemi jintemmu fil-għajb. Għafna drabi dak li ġri, nux vera, illi għedin niprofaw nservu l-Alla, pero s-support għedin nsibu maħattijħor. Xajnuna, x-simpatija hemm minn ħaddieħor. U allura tħossok waħdek. Alla xorta waħda onoraħ il-profeta tiegħu, onoraħ tant li taħ xuħut mill-profezziji l-ikbar profezziji dwar il-Messija li kellu jiġi, dwar Ġesu li kellu jitwieled fostna. U Ġeremija kien dak li għal darba darbtejn ħabbar li Alla kellu jagħmel patt ġdid, patt taħjar, patt superjuri mill-patt tas-Sinaj. Fejn jinqal naħfrilhom dnubietom u fiħtijietom u dnubietom jien ma niftakarhomx aktar. Dawn is-servi ta' Alla huma diwi jew aħjar antiċipazzjoni ta' dak il-profeta, ta' dak li l-profeta Eżajja sejjaħlu raġel tal-uġieħ u mitla tal-għali. Ġesu Kristu. Iva, Elija, David, Ġob, Mose, Ġeremija, kienu nies ta' niket. U bir-raġun. Kemm għal dnubhom stess, David pereżempju, kif ukoll għal dnub ta' ħaddieħor, Ġeremija. Qed jipprova jwissihom biex jindmu u xorta waħda jibqgħu rashom stinati. Dawn huma kollha biex ngħidu hekk illustrazzjonijiet ta' dak li der fostna r-raġel tal-uġieħ u mitla tal-għali. Ġesu Kristu. Ġesu kien ma'sur bid-dwejjaq, memmem, kien jaf li Alla sejjaħlu għal vjaġġ ta' sofferenzi għalila. Kien konxju biex kellu jgħaddi sabiex aħna ngħixu ħajja ħielsa. Ninnotaw l-aħwa illi s-solitudni, d-batijiet, d-diżappunti tagħna, Alla b'xi mod jew ieħor, xi darba oħra, bil-erf inskrutabbli tiegħu jaqlibhom għal-ġid tagħna. Ġifieri jridu ħarsu lil-lin mis-sofferenzi tagħna. Mentri aħna għaddejn mis-sofferenzi, dawk is-sofferenzi jagħmlu sens. Għax Alla jużhom għat-taqdis tagħna.
Ġesu kien lest li iħallas il-prezz għan-nom tagħna. U xi prezz kien, vera? Xi prezz kien. Laqas ħutu stess ma kienu jemnu fih. Imma ħajja waħdu fl-ort tal-Ġetsemani, id-dixxipli raqdu, baqa' jitlob waħdu. Dil-ħajja fejn qal li anke l-għasafra għandhom il-bejtiet tagħhom, il-volpijiet għandhom il-toqbiet tagħhom, imma bil-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Bniedem waħdu. Bniedem waħdu. Ġesu kien lest iħallas il-prezz għan-nom tagħna, imma il-mogħdija kienet waħda mill-iżjed skabruża. Ma jistgħux nippretendu aħna s-segwaċi ta' Ġesu li Alla tina ħajja mifruxa fuq it-tapit l-aħmar, ħajja lixxa, meta l-mallem tagħna għadda minn tant sofferenzi propjament maħabba fina. X'qegħdin naffrontaw bħalissa? Forsi għandek għad ma jibsa f'ħajtek vera, u xogħod minnkom ġili tiltaqgħu miegħu u tkellmuni. U iva. Bażikament naf minn intkom għaddejjin. U biex ħajja faċli. U nkunu nasib jiena naïv jekk ngħidu li ħajja tagħna hija faċli. Mhijiex. Ejja nkunu sinċira, mhijiex. Però Ġesu jifhem id-djufija tagħna, jifhem it-taqbida illi ninsabu fiha, u għadda bħala l-prekursur, der qudiem bħala l-prekursur, issa qiegħed fuq l-eminja Alla, fis-smewwiet, il-garanzija illi la darba hu milquh minn Alla l-Missier, hekk ukoll aħna l-membri tiegħu se nkunu milquha wkoll eventwalment. Fit-tentazzjoni Ġesu jgħadirna għax ħassaw innifsu. Tentazzjoni ħassaw innifsu, kapaċi jenna, kapaċi jagħtina r-rebħa bħalma esperjenza u nnifsu r-rebħa. Minkejja l-oppożizzjoni sfrenata kontra tiegħu mill-mexxejja reliġjużi. Kultant anke d-dixxipli tiegħu stess iduru kontrih. Pietru, muna ma jkun qatt inti tmur biex Ġerusalem biex tmut. U Ġesu kellu jgħidu imxi warajja Satana. X'mintix taħseb il-ħwejjeġ Alla, ma ħwejjeġ tal-bnedmin. Ġifieri anke dawk li huma leżes tiegħu ma fehmuhx ħafna drabi. Ġesu meta kien fl-ort tal-Ġetsemani kien jaf il-prospett xemm qudiemu tas-salib. U l għallu jekk jista' jkun biegħed minni dit-tazza. It-tazza tal-għadab tal-Alla, ma mhux li rrid jien, ma li trid int. U kemm il-darba aħna nitolbu għad it-talba vera? Aqlani minn dil-bawxata, aqlani minn dis-sitwazzjoni, iż-żwieġ tiegħi ħażin, ma nafx ħabbat nagħmel, xbajt, aħjar il-mulej jiġborni, jibdew għaddejn dak is-sentimenti ta' negattività. Ibdil is-sitwazzjoni mulej, ibdil għax ma nistax nissapporti iżjed. Alla lill-libnu stess ma bidillux iċ-ċirkostanzi. Infatti Ġesu nnifsu għaraf mhux li rrid jien ma li trid int. Alla ma ħillisilux mill-mewt. Alla għaddih mill-mewt u taħ il-vittorja. X'differenza. Flok ma Alla jibatilna ħelwa u faċli, jibatilna diffiċli u sfidanti biex joħroġna aktar servi sinċira, servi impenjati tiegħu. Ġeremija biex nerġgħu nsemmu dan il-profeta. Darba tant xebbaħħom in-nies li qabduh u xeħtuh f'bir. U dal-bir ereq fih fil-ħama, ma kienx fih ilma. Ħama biss kien hemm u ereq. U kultant dik hija s-sitwazzjoni tagħna. Li ħossu li nfusna xofer bejn ħanerqu ma nerqux fil-ħama. Kif taħsbu l-ħassu Ġeremija dak il-ħin? Għandna l-istorja ta' Pawlu u Sila li meta kienu l-ħabs wara li sawtuhom kantaw salim lill-Alla. Forsi mhux kull serv ta' jiġi f'moħħu li jagħmel hekk dak il-ħin. Ġeremija sapruh fil-bir. Pawlu wkoll sapruhu darba daru mal-ħajt. Ingħatat li xewka f'ġismi u x'qalu l-Alla neħħieli. Darba. Darbtejn. 3. Ma t-tielet darba il-mulej Ġesu jieġbu qallu l-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Mhux ħanneħħielek. Inti tixtieq li neħħielek biex ikollok ħajja iżgħet komda.
ħajżet faċli, ħajżet konvenjenti, ma mhux ħanneħħielek. Għax naf illi jekk inneħħielek titkabbar. L-erf talla huwa lil mill-fehma tagħna. U forsi dak li għaddej minnu bħalissa huwa proprjament il-mediċina għandek bżonn biex tumilja li jekk innifsek quddiem Alla. Il-Alla flok ma ngħidulu ibdel ċirkostanzi tiegħi, ibdel is-sitwazzjoni tiegħi, ma jistax nisapporti jiżed fuq il-post tax-xogħol. Kulħadd jgħid kontrija, kulħadd jagħmel libsatin fur-roti, kulħadd ġaqbin, kulħadd jara kif jagħmellek ħajtek infern. Titolbux il-Alla biex jitbidlek iċ-ċirkostanzi. Għax dawk iċ-ċirkostanzi Alla qed jibgħathomlok taf il-Alla biex jibdel lilek. Allora ma jistax jaffordja li jibdilek iċ-ċirkostanzi meta dawk iċ-ċirkostanzi huma soluzzjoni għalik. Ma soluzzjoni għalik, pinġuti għalik. Jekk aħna nemmnu li Alla u Alla tal-providenza, Alla missierna li jifhem id-dħul u l-ħruġ tagħna, iva. ħankunu qalbiena u ngħidulu mulej. Dak li trid int. Dak li trid int huwa l-aħjar għalija. F'kollox u dejjem iridu niftakru Alla u magħna. Għafolja ma ħossuhx, għafolja forsi jidher ibbiet, distakkat, insiena, Alla u magħna. Alla qrib, Alla huwa viċin, għafolja kollox jindika l-kontrarju. Meta ngħaddi mill-ilmijiet jien inkun miegħek għalilna f'Iżajja. Meta tgħaddi mill-ilmijiet u l-ilmijiet ħajbelgħuk, jien inkun miegħek. Salm 34 jgħid is-sit huwa qrib in-nies b'qalbhom maqsuma u jsalva l dawk li huma misħuqa fl-ispirtu. Bħalma kien Ġeremija, Mosè, Elija, David. U forsi aħna wkoll. Innotaw kif ma jgħidx is-sit huwa kultant qrib in-nies ta' qalbhom maqsuma. Jew is-sit huwa sikwit qrib. X'jgħid? Is-sit huwa qrib. Dejjem. Bla falliment. U allura irridu inwieġbu bil-fidi aħna. Illi għalkemm is-sentimenti tagħna u ċ-ċirkostanzi tagħna jgħidulna mod ieħor, nafu xorta waħda l-mulej huwa qrib tagħna. Alla ma kkundannax il-Elija, il-David, il-Ġob, Mosè u Ġeremija, imma tratta magħhom beħlewwa. Tratta magħhom ukoll b'ċerta ebusija. Ġeremija qallu xbajt, literalment xbajt qallu. Qallu u inti qed tiġġieled ma' soldati tas-sieq. Aħseb wara kif tiġġieled mal-kavallerija. Alla wieġbu qallu inti ġifieri qed les li ċedi meta kważi għadek qas bdejt tibbattalja. Għax il-battalja ħassir eħrex aktar qudiem. Alla huwa missierna. Imma permettu li ngħid ma jfissidniex. Jgħidilna li jħobbna. Jiena ħabbejtek b'imħabba eterna, għalhekk bqajt inżomm il-fedeltà tiegħi miegħek. Imma Alla ma jfissidniex, ma jagħmlilniex ħajjitna faċli għax hekk nixtiequha. It-tfal iridu kollox lix immedjat issa stess. Alla titratta ma' ulied li jrid jimmaturhom fil-fidi. Jrid iqawwihom, itqarribhom lejh u kif qarribna lejh? Kif qarribna lejh? Bis-sofferenzi. Bis-sofferenzi, bl-umiljazzjoni, bid-diżappunti, bil-frustrazzjonijiet tal-ħajja. Hekk qarribna lejh. Jekk m'intomx konvinti, araw kif esprima ruħu David fis-Salmi. Ġesu, il-maħbub tal-Alla, vera? Alla meta tagħmel Ġesu għal dan huwa l-magħżul tiegħi, il-maħbub tiegħi. Il-maħbub tiegħi. Ġesu l-maħbub tal-Alla sar il-mislub tal-Alla. Lil dak li aktar ħobb spiċċa msallab. Nifhmu għadin? Dan huwa l-erf tal-Alla. Dan huwa l-erf tal-Alla. Nistgħu nlaħqu miegħu? Le. Nistgħu nilqgħuh bil-fidi? Iva. Alla irid li aħna nsiru nixbħu lill-ibnu anke f'mewtu. F'mewtu. Għax fil-mewt għalina, fil-mewt għalina nfusna hemm il-ħajja għalih. Meta mmutu għalina nfusna,
nibdew ngħixu għalih. Ħafna Kristjani llum għadhom toddlers, għadhom żgħar, għadhom trabi fil-fidi għaliex? Għax jaħsbu li kollox irid iservi lilhom u kollox idur magħhom. Meta Alla jridna li aħna ndawru l-ħassa tagħna lejh u nsibu l-milja u s-sodisfazzjon kollu tagħna fih. Imma ftakar, Alla jimpurtah minnek. Alla jimpurtah minnek wisq aktar milli tistħajjel, wisq aktar milli taħseb. Meta kien kolli xi uġieħ ta' ras, kont nitlob l-ommi biex tagħtini aspirina. Tifhem? Però meta tambat tibda tara ommi li għandi sintomi oħrajn, ma tinix aspirina x'tagħmel? Toħodni għand it-tabib. Aħna rridu soluzzjoni faċli u immedjata. Alla qed jitratta magħna fit-tul u b'mod sorprendenti, b'mod li aħna ma kultant taqqas biss nimmaġinaw. Alla aħna rridu effetti immedjati, Alla irid idurek minn fuq s'isfel. Minn fuq s'isfel. Irid iqazzek f'kelma waħda. Irid jagħmlek tixbaħ lil Ġesu. U x'tib ta' ħajja kellu Ġesu? Ħajja ta' sofferenzi. Raġel tal-uġieħ. Raġel tal-uġieħ. Dat-trattament l-aħwa jieħu fit-tul. Jieħu fit-tul. Però qed jipprepara lilna toqol ta' glorja eterna. Valla pena. Valla pena. Ngħaddu minn dwejja, minn depressjoni, minn spiritu ħosbien, valla pena. Speċjalment meta jkun dwejja minħabba dnubna stess. Ġesu waħda mill-beatitudni jgħid imberkin dawk li jixeru għax għad ikunu mfarġa. Jixeru maħabba xiex, jixeru maħabba dnubhom stess. Għax jaraw kemm qed joffendu lil Alla, għadhom jiddeżappuntaw lil Alla, u allura huma mdejqin bihom infushom. Pawlu qal ja bniedem miżerabbli li jien, mija ħlist mill-ġisem ta' dil-mewt. Li tkun imdejjaq bil-fallimenti tiegħek għax m'intix tobdi lil Alla kemm suppost u kif suppost. U għadwejjaq tajjeb. U Ġesu jirrekmandah u jbierak il dawk in-nies li jesperjenzaw dan it-tip ta' dwejja. F'kollox dejjem kullum kien Alla jibqa' l-fejjiq tagħna, l-feddej tagħna, ir-restawratur tagħna, il-ħabib tagħna, jagħtina tama, jurina direzzjoni. Alla ma jfallinniex. Tinsab fejn tinsab. Forsi taf jiem aħjar milli għaddej minnhom bħalissa. Alla qed jimmappja triqtek. Alla jaf bik, jaf minn xiex inti għaddej, u Alla qatt ma ħajaħli miegħek dak l-istaġuni ta' tbatija illi qed tiffaċċja għax inqeda bihom skont lan sofran tiegħu. Nistgħu nfhmuh l-Alla le, imma Alla jifhem lilna. Alla jifhem lilna. U hemmhekk irridu nċedu lil nafusna, impoġġi lil nafusna fuq l-artal biex ngħidu hekk bħala sakrifiċċju ħaj lill-Alla. Mosè, Elija, David, Ġeremija, kollha tniktu maħabba dnub fihom nfushom jew f'ħadd ieħor u jalla aħna meta ngħaddu minn dik in-niket, minn dik id-depressjoni, minn dik il-sentimenti li ninsabu waħedna, jalla il-ġirja tagħna, il-ġirja spontani tagħna tkun lejn Alla l-imbierek. Isem il-mulej huwa torri qawwi, il-ġusti jiġru lejh u fih isibu l-ken tagħhom.